way for far too long. And now you're gone. Took me away from all of my fears. Unek qed nistennew il-modelli, qed jippreparaw il-makeup u x-xar, xarġew biħles mant il-hair stylist li qed ma' Miss Malta. Issa qed nistennew waħda waħda jibdew jitlu fl-istudio ħajħdu ritratt. Hawnhekk qed naraw il-makeup artist qed jagħmlu x-xogħol fuq il-modelli ta' Miss Malta. Kull makeup artist ġiet murija tema li jistgħu jimxu magħha dwar il-kuluri li jistgħu jużaw fuq il-modelli. U anka x-xar l-istess. Dis-sena morna fuq wet beach cares fej jistgħu il-modelli il-tema tal-xut tkun kollaborata mal-xar u mal-makeup ukoll. Hawnhekk jitilgħu il-modella jieħdu ritratt kif qed tara bħalissa huwa stadju fej il-fotografer qed juri lill-modelli ritratti u l-modella ferse tagħżel ir-ritratt favorit tagħha. Malcolm huwa l-fotografer responsabbli mill-swimwear photo shoot ta' Miss Malta. Intqajna jisu xi tliet xhur ilu l-ewwel meeting kellna, iddiskutejna t-tema tax-xut. Ridna nużaw elementi Maltin, għalhekk użajna kif qed taraw ukoll backdrop element tal-karozza tal-linja Maltija għall-antika. Il-modelli kollha ġew preparati talmu ħafna poses differenti. Rajna potenzjal ta' kull modella, ħadu pjaċir ħafna kienet esperjenza sabiħa l-jom. U xtaqt nsaqsi l-Malcolm x'inhi l-esperjenza tiegħek f'Miss Malta u kif taħseb li r-riżultat ħajżvolġi wkoll. Esperjenza kienet sabiħa mensament. Tajrin ħafna, għax ovvjament inti tippjana għal 60 modella tittara il-poses, tibqa' tiftakar poses ta' 60 modella biex kemm jista' jkun hemm varjetà fil-poses tagħhom. Però bħala esperjenza anke il-concept minn fejn bdejna, concept minn sempliċi ritratt, idejat kif ħajħorġu l-kuluri eventually. Yes, looking forward għar-riżultat. Proset Malcolm vera bniedem professjonali ħafna fuq xogħolok. Nixtieq nirringrazzja ħafna lill-hair stylist, il-makeup artist, it-tim kollu ta' Miss Malta, l-helpers tax-xogħol kontinu u professjonali biex wasalna f'dan ir-riżultat. Grazzi minn qalbi.